قبلهم على النيل هون. دانو وشوتر تالوم ايوا سينيوري اومانا نا المينسترو بونيتا هناك اللي هو الريسبونسابلي ام ترافيك وترانسبورت انسوما عفنا فريق ديفرنتي وميك سنكون قاعد نستقسوك عشر مستقسيات اللي احنا نشلنا نجبرو مانت الناس وشنا فين اما تترسبون ديهم في خمس منوتي بس وغمك تستطوق ادايم نمرو مش تستطريت good luck كانا عند بروفوم اي اطلع بħala ministru, li ma taħseb illi jew l-ħfef, illi il-problema naqas il-problema tat-traffiku jew li twassal tal-linja fil-ħin. Ejja naħseb qed nemmru rabta ċofa xi jkun għas traffiku tal-linja ta' sal-iktar malaj. So flimkien irdu nsolvu. Ministru, inti qed tkemmel darba illi ħassolvi il-problemi li għandna mingħajr ma tmiss il-but. Tista' tispjegali kif sejr nixxilek tagħmilhax wara kollox għandna l-Maltin magħrufin illi jekk ma fissinnix il-but ma nitalmux. Anzi aħna missejnieh il-but tan-nies għax ħallejna l-flus hemmhekk. Tal-linja b'xej, il-ferries b'xej, jiġifiri kien hemm il-sussidji tal-petrolju tad-diesel jiġifiri fil-aspett tat-trasport il-flus fil-bwied baqgħu. Issa ovvjament li tibqgħu għaddejjin biex naraw kif irranġaw dak li għandna billi nkomplu għaddejjin din it-triq. Ġifieri qed jgħid isma' jew ċertu taxxi u affarijiet hekk mhux minnu jew liċenzji jew x'nafien xejn. Le, mhux jolgħu l-liċenzji, però nħarsu lejn mod ieħor, però proposti li tridu diskussi daw. Imma s'issa m'hemm xejn. Xejn. Daw waħda tnejt li. Dik waħda tortejja. Vera FIFA, vera li l-Prim Ministru għamlek il-Ministru ta' Trasport għax kun jomok bonet. Ejja, bħalma l-Alixa Boġejja sajt ta' settur ta' sajjeda, oh, mhux hekk. Ministru, semmejt żewġ idejat li fl-opinjoni tagħna huma sbieħ u impressjonanti u kapaċi jsolvu l-problemi. Il-ferri għall-Marsa xlok, mbagħad għall-Buġibba, l-Mellieħa, imma kemm ħajdumu biex isiru daw ħaj spiċċa ministru ieħor jiftaħhom dal-proġetti? Ġej jien bid-dajsa. Neswani mhux proġett faċli, huwa proġett li jieħu naqra żmien, nemmen illi għandna nagħmluha għas-sempliċi fatt il-ikbar riżorsa li għandna li hija l-baħar, għat-trasport ma tantx nżawwa, ħilef biex naqsmu lej għawdex. U rajna illi anke bil-ferries illi saru b'xejn għallej il-belt kienu ħafna ħjar milli stennejna. Ovvjament, irrelevanti min jispiċċhom jekk hux jien ministru ieħor l-importanti li jsiru għax nemmen ħafna fejn tal-problema. X'inhu l-ikbar ċans illi toħroġ game bil-stations tal-metro Malta jew kellha li attwalment issir il-metro? Eh, il-metro kienet idea li kienet tajba ħafna, però saret fi żmien f'kuntest fej illum huwa daqsxejn differenti. Fil-fatt, il-metro dejjem ġi suġġerit illi ħajsir l-istudju, meta l-istudju sar, ħareġ illi biex tagħmel il-metro se tiġi tiswa ħafna flus, ħafna flus. U naħseb anke flus għal min juża. Illum. Jew le. Flus għal min ħajuża mbagħad. Ifhem, u mbagħad wieħed jara kien dak, imma apparti il-proġett ġraw affarijiet oħra bħal pereżempju l-gvern ħad deċiżjoni minn dak illi ġara illi nissussidjaw il-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Jiġifieri eventwalment hu deċiżjoni biex tara fejn il-flus verament għandhom imorru. Meta jiġi biex isir proġett ġdid u taf li ħadd ingħalaq ċertu triq u mara tsej, x'tagħmel inti toħodha sik u ma tersaqx lej xogħol dakinhar bil-biża, temmen li għandu jsir pjanar aħjar biex forsi fit-toroq ikun hemm inqas inkwiet. Ija tal-pjanar aħjar kemm il-darba ta' to be fair f'dawn l-aħħar żminijiet l-iktar entitajiet illi jaħdmu fit-toroq il-Transport Malta, Infrastructure Malta, Linja Malta Water Services. Qed jagħmlu ħafna iktar komunikazzjoni flimkien. Ovvjament, ix-xogħol infrastrutturali jrid isir għax inkella nispiċċaw ikollna ħafna ħsaraw problemi. Però qatt iridu nimpruvjaw u l-kommitment tagħna huwa li nkomplu nippruvjaw iva, dik vera. Ħanejnek ħanaġel, veru li fejn tbaqa' toroq il-ħofor fit-toroq, qegħdin hemmhekk ħabba turisti biex jesperjenza u l-offroad qed iżil dwarhom. Anzi, inna wara naraw l-ħofor fit-toro, kien hemm żmien fejn kienet isa qegħdin fuq il-muntanji. Però le, naħseb illi jekk inħarsu lejn l-istat tat-toroq, naħseb illi għandna xejn nkunu sodisfatti sar ħafna xogħol f'dawn l-aħħar dax il-sena. Naqsu ħafna. Meta tinserta teħel fit-traffik tajjeb u tinserta karozza żaħdejk, veru li titbaxxa biex hija dak li jkun ma jindulax li jint. Jow, kif tiffaċċhom il dak in-nies li jgħidu lek isma' wisqgħu traffic? L-isma' ġeneralment nispiċċaw inselmu lil xulxin, jiġifieri jiena inselmilhom ngħidulhom bonġu xi kunu qed jgħidu li lura ma nafx. Imma nista' nimmaġina ħafna affarijiet, però jew anke jmeħel fit-traffiku fil-ħodu meta jkun hemm ċertu traffiku, però ħafna drabi meta nara li n-nies jirrispettaw il xulxin naraw li nimxu ktar mal, dik hija xi ħaġa li nistenden kulħadd biex jagħmilha. Tisma' turisti jgħidu, jekk is-suq Malta, is-suq kollhom kien ġieli mort x'imkienar.
Għadsoq Palermo, eħ? ħanejlek wara dik, għazista jgħidlek xej. Nistennew li la tiġi l-iskola kien ħajkonna xi tip ta' diżastru bħalma wara kollox ġara s-sena l-oħra. Però ma ġarax, x'għamilna dis-sena? Ix-xogħol, dik l-unika bakketta li teżisti u fil-fatt irid insellem lill-enforcement officers, l-uffiċjali kemm ta' Transport Malta l-iktar imma tal-leżu l-pulizija u anka d-direttiv ta' Transport Malta li għamlu pjan għal back to school li jidher li ħadem, tant jidher li ħadem li qed naħsbu biex nirrolja għas-sena għas-sena kollha. Għax rajna li meta jkun hemm rispett fit-toroq u nimxu bar-regoli ta' traffiku, naslu ktar malajr. Bravo, eh? Il-nexxiel. L-ewwel wieħed kien test għalik u test għalina ħantuk Shooter star. Tara ħaġa ħaġa. Titfaħħa darba il-parlament fuq l-ingravata nkunu nafu li. Mela, mela, mela. Grazie ħafna, Ministru. Grazie, thank you. Kif qed tindunaw, sorry, kif qed tindunaw aħna kull nhar ta' sibt tista' tgħid dejjem ħajkolna xi mistieden nemmuraw, jiġifieri jekk tridu tissuġġerixxu minn triduna nintervistaw, ibatulna fuq dal-email.